Il-Union għall-infermiera u l-Wiebel trid li ssir inkjesta oħra wara l-każ ta' Carmenu Fino li ma ritornax f'San Vincenz de Paul. Brabta ma' dan il-każ il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bella kien ordna inkjesta minnu fih lura f'Ġunju li għadda, inkjesta indipendenti li tmexxiet mill-imħallef emeritu Jeffrey Valencia. Iżda tlieta filgħodu, il-President tal-MUMN Paul Patch kritika lill-imħallef irtirat u qal li jrid inkjesta oħra immexxija minn imħallef irtirat ieħor. L-MUMN ikkundannat il-konklużjonijiet tal-inkjesta li jagħmel l-imħallef Valencia u sostniet li jekk se jittieħdu xi azzjonijiet kontra l-infermier Rhys Xwiereb li kien fis-sala fejn kien Fino se tieħu l-miżuri meħtieġa biex tilqa' għall-interessi tal-infermier. Brabta mal-konferenza tal-aħbarijiet tal-MUMN fi stqarrija l-Ministeru għall-Anzjanità Attiva nnota b'dispjaċir ir-reazzjoni tal-MUMN għal konklużjonijiet ta' inkjesta interna indipendenti u passi meħuda mill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku wara din l-inkjesta. Il-Ministeru qal li jirrispetta l-isforzi tal-MUMN li tkompli ttejjeb il-kundizzjonijiet u l-interessi tal-membri tagħha, iżda reġa' saħaq li ma jistax jinjora l-każ fejn anzjan ħareġ minn San Vincenz de Paul matul il-lejl u ma ritornax. Il-Ministru Joe Etienne Bella sostna li kien obbligu li jkunu stabbiliti l-fatti u jsiru r-rakkomandazzjonijiet bilan li tonqos il-possibilità ta' każijiet bħal dawn li jirrepetu ruhom. Fil-konferenza tal-aħbarijiet quddiem San Vincenz, Paul Patch tal-MUMN sostna li sar frame-up iżda l-Ministru ċaħad bil-qawwa din l-allegazzjoni u sostna li din ma tagħmilx ġieħ lil min għamilha. Patch anke tkellem dwar id-direttivi li ordna wara li daħlu miżuri biqbil mal-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku. Għal dawn id-direttivi tal-MUMN, il-Ministeru sostna li dawn id-direttivi qed jolqtu l-anzjani residenti f'San Vincenz li żgur ma jixriqilhomx li jintużaw b'dan il-mod. Il-Ministeru għall-Anzjanità Attiva appella biex kulħadd jaġixxi b'responsabilità u sostna li ser ikompli jaġixxi b'mod denju, korrett, demokratiku u trasparenti. Dan b'rispett lejn il-pazjenti u l-maġġoranza assoluta tal-ħaddiema li wettqu xogħolhom b'imħabba u b'dedikazzjoni fosthom l-istess membri tal-MUMN. L-inkjesta interna indipendenti tal-imħallef Valencia dwar l-għajbien ta' Carmenu Fino ta' 83 sena sabet li kien hemm min ma mexiex mal-proċeduri iżda fi stqarrija kien intqal ukoll li dan il-każ ma jirriflettix fuq il-ħaddiema kollha ta' din il-faċilità u ġew rikonoxxuti l-isforzi tal-mijiet ta' ħaddiema f'San Vincenz de Paul.